Il-qalb tajba tal-Awċin deret bisħieħ fl-aħħar sigħat wara t-teżiża li laqtet il-barra mill-kosta Maltija. Kif ftit qabel is-satejn ta' 3 wara nofsinhar meta nħasset teżiża li kejlet 4.6 fuq l-iskala Richter. L-gżira Awċija tkun l-iktar waħda li ħasset l-effetti tagħha. Dan hekk kif it-terremot seħħ biss ftit kilometri l bogħod minn Għawdex. B'riżultat dan anke xi bini sofra sarat fosthom il-kopla tal-Knisja taż-Żebbuġ. Net News kellem mal-Arċipriet taż-Żebbuġ Għawdex Dun Ġwan Sultana li spjegalna kif mal-mument li nxterdet l-aħbar tal-ħsara li seħħet diversi persuni taw daqqatit biex jassiguraw li m'hemmx periklu u fl-istess waqt tibda minnu fih tiswija meħtieġa. Fil-fatt diversi periti b'mod volontarju qed jagħtu ħinhom sabiex janalizzaw l-ħsara fuq il-parti ta' barra tal-lanterna li tiddomina dan ir-raħal Awċi. Ġebel imdaqqas waqa' kemm fuq barra u anke fuq ġewwa tal-Knisja wara li l-kopla iċċalqet minn posta. Issa beda studju biex ikun stabbilit kemm hi kbira l-ħsara u xi spejjeż jeħtieġ biex tiġi irranġata l-kopla. Biex tkun evitata xi traċedja, l-Arċipriet ħadd deċiżjoni li l-Qudiesa għalissa issir biss fil-parti tal-ġenb tal-Knisja il-bogħod miż-żona tal-kopla. Intant, daqs 24 siegħa wara dan it-terremot għal-ħabta ta' siegħa u nofs ta' wara nofsinhar inħasset teżiża oħra fil-punent Għawdex li markat 3.4 fuq l-iskala Richter. Fortunatament, l-aħħar terremot ma kienx qawwi u bekk l-ebda ħsara ma ġiet irrappurtata.